Jissuktaw l-attivitajiet bris l-istrina fejn is-sibt filgħodu fil-Belt Valletta ittellet attività mill-membri tal-Protezzjoni Ċivili bid-donazzjonijiet kollha jmorru għall-istrina. Tkellimna ma' Emanuel Bsajla, direttur tal-Protezzjoni Ċivili, fejn spjeganna l-ant attività bħal din. Aħna bħala Protezzjoni Ċivili nejnu ħafna l-uffiċċju tal-President f'kull attività li jkollu, biss illum ħassejna li bħalma minna s-sena l-oħra għandna ninżlu aħna nuru nesabixxu l-affarijiet li għandna u nixbru wkoll donazzjonijiet biex dakinhar tal-istrina aħna nkunu nistgħu wkoll nagħtu d-donazzjoni tagħna f'isem il-Protezzjoni Ċivili. Għalkemm din mhux l-ewwel darba li saret attività simili, din is-sena ġew esebiti ħafna aktar affarijiet fosthom kotba u kalendarji. Bsajla kompla li b'dawn l-attivitajiet il-Protezzjoni Ċivili qed jippruvaw jersqu aktar viċin tan-nies u jedukaw lil poplu sabiex jipprevenu ċerti inċidenti. Apparti l-esebizzjonijiet kien hemm ukoll erja tfal fejn wara li tingħata donazzjoni dawn setgħu jgħaddu minn ostakli. Blan ewlieni dejjem jibqa' li jinġabru l-fondi għall-istrina. Ta' min isemmi wkoll li l-ħaddiema tal-Protezzjoni Ċivili li kien hemm preżenti kollha kienu b'mod volontarju. Fl-istess waqt ftit pass il-bot kien hemm għaddej attività oħra marbuta mal-istrina bl-isem tal-Istrina Sendstant. Malli jidħol il-belt wieħed jista' jilmaħ litri li jiffurmaw il-kelma l-istrina u li tingħaqad billi wieħed ipoġġi fuqhom donazzjoni ta' €2. Din l-attività ser tibqa' għaddejja sal-ħadd filgħaxija waqt li wieħed ser ikun jista' jsegwi wkoll spettaklu quddiem il-Parlament ta' Malta u wkoll jixtri xi xarba sħuna jew xi ikel marbut mal-miliet.